merħba sabiħa li tajtu il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela. Insellmilkom u nilqawkom għal din l-attività politika b'rabta mal-kampanja elettorali bit-tema is-saħħa lil Maltin. Naturalment se twassalna l-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju. Insellem lil dawk kollha li qegħdin isegwuna fuq il-medji soċjali tal-Partit Laburista. Qabel nagħtu bidu għal din l-attività bix-xira insellmu lil kandidati li se jikkontestaw fil-lokal tal-Gargur. Xandre Borċ, Emanuel Camilleri, Christopher Fenek u Marija Maraja Meli. Issa ser inħalli fidejn Trisha Falzon biex tintervista lill Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela. Lejla tajba, Prim Ministru, l-għonet, kif inti bdejt it-tielet ġimgħa tal-kampanja elettorali llum? Kuntenti ħafna naħdmu ħafna naturalment, però tara r-rispons tant pożittiv tal-poplu hija xi ħaġa li verament tieħu pjaċir biha. U grazzi lilkom ilkoll li qegħdin hawnhekk, grazzi l-Gargurin kollha b'mod partikolari. Grazzi. Prim Ministru, għandi għal-qalbi ħafna settur soċjali u tas-saħħa allura ma nibdix din l-intervista b'mistoqsija relatata ma' dan is-settur. Ħanieħdok lura sentejn ilu konna taħt it-tinda wkoll kampanja elettorali fejn smajna rakkonti ta' nies koppji li ma setgħux isiru ġenituri, ma setax ikollhom luliet. Inti dakinhar kontu qed li fl-ewwel mitjum se tagħmel il-bidliet neċessarji fil-liġi biex din ix-xenarju jinbidel. U hekk għamilt sodisfatt għaliex issib minnu kuntent b'dawn il-bidliet, issib minn forsi qed jistenna affarijiet oħra. Kif semmejt inti kienet waħda mill-wedjiet ewlenin tal-manifest elettorali u l-weda fil-manifest dik hija kelma mal-poplu titwetta u tlaqna minn dak il-punt ta' tluq. Fil-każ tal-miżura li semmejt inti kien hemm it-tieni impenn illi dik il-miżura tidħol fl-ewwel mid-ġurnata tal-leġislatura. Għaliex l-urġenza tagħha? Għaliex ir-realtà turik illi fejn inti għandek koppji li jixtiequ jsiru ġenituri, iż-żmien ma jistenniex. U għandek ir-realtà tal-loġ bioloġiku li dejjem meta tiġri kontra tiegħek. U allura aħna ridna li wettqu ġustizzja. U lil dak kollha li x-xjenza u t-teknoloġija tihom ċansijiet aqwa biex jistgħu jsiru ġenituri, jkollhom it-tarbija tagħhom. Allura aħna l-obbligu d-dover li dik il-weda, dik ix-xewqa nwettquha realtà. U x'sibna fl-ewwel mid-ġurnata, vera wettaqnija u wasalna fil-mid-ġurnata x'latajna kelma wasluha. Imma sibna l-forzi kollha kontrina. Jiġifieri weda illi qed tagħti ċans u opportunità aħjar il tant u tant koppji illi jsiru l-ġenituri, waslet għal protesti fit-toroq, waslet għal forzi minn kull imkien li rreżistew il-bidla, imma għax kellna rrieda għax konna nafu li konna fuq in-naħa tas-sewwa, dik il-weda wettaqnija fl-ewwel mid-ġurnata. Imma mbagħad daħħalna l-bidla leġislattiva ġifieri ġiet tifforma parti mill-liġijiet tagħna, tejjibna ċansijiet imma rajna realtà oħra illi bdiet tiżviluppa, realtà fejn minkejja għandek servizz eċċellenti fl-Isptar Mater Dei u minn hawn insellem il-professjonisti kollha li jaħdmu fis-servizz u joffru s-servizz tal-IVF. Però kellek realtà oħra illi kellek lista ta' stennija li bdiet takkumula. U kellek numru sostanzjali ta' ġenituri prospettivi illi kienu f'din il-lista u kif għad fil-bidu tal-interventi għaj, iż-żmien ma jistax jistenna hemmhekk. U allura għadna se naġixxu, id-deċiżjoni kienet waħda ċara, illi aħna ma nistgħux inħallu dik il-lista ta' stennija tistenna, u għalhekk illi b'deċiżjoni tal-Kabinett ta' ftit tal-jiem ilu ħadna deċiżjoni importanti illi nissieħbu mal-privat u llum nista' nħabbar illi hemm din l-isħubija ġdida mas-settur privat biex is-servizz tal-IVF ikun jista' jingħata mis-settur privat. Dik il-lista ta' stennija titqaċċat u sejra titqaċċat, naturalment l-ispiża kollha se jkun qiegħed iħallasha l-Gvern. Kollha. U dissegwi inizjattiva oħra illi konna għamilna. Però għaliex stajna nagħmluha wkoll din l-inizjattiva ġdida? Għax għandek ekonomija li qiegħda trendi. Biex wasalna l-dil miżura ġdida,
investejna 6 miljun euro. 6 miljun euro investiti biex aktar kopji ikollhom din l-opportunità li jistgħu jsiru ġenituri. U l-aqwa investiment li stajna nagħmlu. Però qas ngħidu f'termini ta' flus. Ngħidu f'termini ta' kemm se nagħtu opportunitajiet ġodda lil daw il-koppji u ġenituri prospettivi. Issa din ukoll kellna oħra inizjattiva bejn il-miżura leġislattiva li għamilna. U fejn wasalna llum kellna wkoll miżura oħra li konna għamilna, jiġifieri fejn qabel kellek koppji jew minħabba l-kwistjoni ta' stennija jew raġunijiet oħra illi bdew imorru fis-settur privat lil dak il-koppji li bdew jagħmlu dik l-għażla, aħna bdejna nħarsulhom il-mediċina li kollha b'xejn, jiġifieri il-mediċina kollha illi kienet qed tintuża biex issir il-proċedura tal-IVF hemmhekk konna qed nagħtu rifużjoni sħiħa tagħha. Issa se jkollok is-servizz sħiħ li se jkun b'xejn kemm il-mediċina li diġà hija b'xejn sal-lum il-ġurnata u s-servizz innifsu. Jiġifieri hemmhekk nemmen li hija din miżura essenzjali oħra fejn verament urejna illi qalbna tħabbat fil-post tajjeb. Il-bieraħ fil-Mosta tkellimt fuq il-konċett ta' l-equal pay for equal work. Forsi tista' telabora ftit iktar dwar dan. Dak meta nitkellmu fuq it-twettiq tal-manifest Malta flimkien. Il-manifest kull darba li niġi mistoqsi x'inhu għall-pjan tagħna, il-manifest Malta flimkien. Dak l-elf proposta illi ġurnata din nwettquhom bis-saħħa u dejjem isiru miżuri ġodda għal dan il-pajjiż. Għadha għandna kabinett tal-Ministri. U hemmhekk li dejjem inħares il-qudiem li f'kull kabinett inkomplu niddiskutu u nwettqu iżjed minn dan il-manifest. Il-miżura li semmejt inti bħal dik li tħaddetna dwarha fl-ewwel domanda l-istess miżuri tal-manifest illi jsiru realtajiet tal-poplu tagħna. U l-kunċett tal-equal pay for work of equal value jew equal pay for equal work huwa l-istess ħaġa jitwilet mill-manifest elettorali. Però mhijiex miżura li hija faċli biex twettaqha għaliex is-suq tax-xogħol ħadd tkun qed toħloq rivoluzzjoni fih. Stajna għamilna kif kienu jagħmlu ta' qabilna li meta jkollok riformi jibsin tipposponihom hekk kien jiġri qabel 2013 jafu l għandek riformi li jridu jsiru imma x'huma tqal biex tagħmilhom ma tagħmilhomx u tibqa' tixxutihom il-qudiem aħna dik hija miżura ewlenija tal-manifest li biha se nimbuttaw ħafna l fuq il-kunċett tal-ġustizzja soċjali. Partikolarment biha qed nagħmlu ġustizzja ma' persuni illi setgħu qed isofru preġudizzju minħabba s-sitwazzjoni li kellna bħalissa. Xi fisser dal-kunċett fil-prattika? Għandek post tax-xogħol, ejja nieħdu fabbrika tal-manifattura. U l-fabbrika tal-manifattura għandek persuni li jaħdmu f'kariga partikolari jgħidu jaħdmu fuq ix-shop floor. Però għandek żewġ realtajiet hemmhekk. Għandek dak li huma impjegati direttament mal-fabbrika u mbagħad għandek ħaddiem oħra li huma impjegati mal-kuntratturi. Ġifieri l-kumpanija tagħmel outsourcing ta' parti mis-servizzi li teħtieġ. Mela għandek da' żewġ kategoriji ta' ħaddiema li jista' jkun qegħdin jaħdmu fuq l-istess bank tax-xogħol. L-istess kariga identika, però dak li huwa impjegat direttament mal-fabbrika għandu qlieħ ta' tant fis-sija. U dak li huwa impjegat mal-kuntrattur għandu qlieħ inqas fis-sija għall-istess xogħol. Issa dir-realtà qed nitkellem fuq is-settur privat. Għaliex fis-settur pubbliku din l-isfida jew dir-realtà indirizzajniha diġà. U hemmhekk armonizzajna lil dak li jaħdmu mal-gvern mod dirett jew entitajiet governattivi għal dak li huma ħaddiema tal-kuntrattur li joffru servizz fih dan entità tal-gvern. Mela dik ir-riforma fejn jidħol il-gvern diġà minnha. Però meta tiġi għal privat kellek sfida differenti. U għaliex biex tarmonizza id-differenza se jkun qed jerfa' għall-privat mhux fil-każ tal-gvern, allura fil-każ tal-gvern qed jerfa' differenza għall-gvern, fil-każ tal-privat għandek dir-realtà li hija waħda ġdida. Is-sabiħ tal-implementazzjoni ta' din miżura x'inhu? Li għamilniha b'sinerġija u biqbil mal-privat. Jiġifieri l-privat innifsu biddel is-sistemi tiegħu biex jipprepara għal din il-bidla, kien f'sinerġija magħna kif kien fi skemi bħal dik ta' stabbiltà fil-prezzijiet tal-ikel. Mela l-privat innifsu kienu l-imbotta din il-miżura l qudiem, konna aħna li b'sinerġija mal-privat poġġejna madwar il-mejda u għedna imma il-fażi li jmiss li tkabbir ekonomiku ikun verament qed jilħaq iżjed lill-familji tagħna x'inhija. Mhux li ttejjeb il-kundizzjonijiet tax-xogħol ta' kulħadd, il-privat fehma. Il-privat fehem li jrid jagħti dik il-biċċa lura tiegħu, sa ma kienx faċli wkoll biex naslu. Għaliex dil-bidla li se tidħol fis-seħħ b'mod gradwali, tidħol fis-seħħ jiġifieri fl-ewwel ta' Jannar tas-sena d-dieħla 2025, wasalna liha
tan diskussjonijiet ma' stakeholders differenti. Bdejna mal-korpi kostitwiti li minn hawnhekk nixtieq insellmilhom tal-ħidma tagħhom. Tħadditna ma' min ġej mis-settur tal-manifattura, jiġifieri mal-intrapriżi. Tħadditna mal-intrapriżi tas-settur tal-ospitalità. Tħadditna mal-negozji żgħar u medji li huma s-sinsla tal-ekonomija tagħna. U b'sinerġija, b'diskussjonijiet madwar il-mejda, biftehim, dak il-ftehim li wassal ukoll għal patt li biħżidna l-paga minima nazzjonali, il-patt li semmejt aktar qabel li biħdaħħalna stabilta wkoll wasalna liħ biqbil. Issa se nkunu qegħdin nirreplikawh ukoll biex għall-ewwel darba f'dan il-pajjiż iva l-weda tal-equal pay for equal work issa se nitrasportawha wkoll għas-settur privat. Dik il-weda, dik ix-xewqa ta' tantu tant ħaddiema fis-settur privat li ilhom ikellmuna, indirizzawha, kunu gvern soċjalista illi jkollu l-kuraġġ li jimplementa. Iva smajna l-ajta tagħkom, smajna l-karba tagħkom u sodisfatt illi dik il-weda se nkunu qegħdin nimplementawha wkoll. Ħanaddu issa b'intervent minn segretarju parlamentari Andy Ellul. Grazzi, Gargur, ta' din il-merħba sabiħa illi tajtuna. Għawek irrit ngħid illi minkejja li jien minn raħal ġdid inħossni home għaliex Claudia minna u qed nara ħafna uxuħ familjari, ħafna soldati tal-azzar illi naf żgur illi ħatkunu qed tagħtu appoġġ kemm lill-kandidati tal-Parlament Ewropew u kif ukoll il-kandidati għal konsilli lokali. Ħbib tiegħi, il-messaġġ li rrid ngħaddi huwa li dawk li qed jeżerċitaw politika ta' biża', ta' intimidazzjoni, ta' theddid. Aħna ngħidulhom illi mhux talli maħniex sa notru, talli spalla ma' spalla mal-Prim Ministru ħankomplu nissudaw biex inkomplu inwettqu l-1000 proposta li għandna fil-manifest elettorali. U rrid ngħid ħaniġi għal vot ta' 8 ta' Ġunju, illi diġà qed naraw fejn iridu jieħduna, qed jitkellmu fuq mewġa li ħadd qaċċatna mill-poter. Aħna nitkellmu fuq responsabilità, mhux poter, u aktar ma jkun kbir il-mandat tagħkom, aktar tkun kbira ir-responsabilità fuqna. Aħna nitkellmu fuq għodda biex intejbu l-ħajja tan-nies, mhux fuq poter. Però ja niftakru ħbib tiegħi, x'kienet is-sitwazzjoni f'pajjiżna qabel l-2013. Mhux qed immur lura ħafna l-bot fejn iridu jieħduna. Iva tal-establishment, u jekk għandkom dubju minnu l-establishment, id-diskrivi junna Dr. Adrian Delija tajjeb ħafna din il-ġimgħa. Konna f'sitwazzjoni fejn kenna l-ola rata ta' nies fuq id-dipendenza tal-benefiċċji soċjali, l-ola rata ta' qatt. Kont tidħol ġodar u kienu jtuk is-CVs ta' tfal u tan-nepotijiet. Il-investiment diret barrani ineżistenti. Imma kellna Prim Ministru dak iż-żmien għax huma jistgħu jgħidu affarijiet. Kien qalilna ġejja kumpanija mill-Brażil li ma nafx kemm ħadd impjega nies. U qalulna Smart City ħadd impjega 7,000 ruħ. Mbagħad ħallewna għalqa sibna Smart City. Dik kienet ir-realtà qabel l-2013 biex ma nsemmix l-infrastruttura tal-pajjiż, u t-turiżmu. Dak, hemm iridu jieħduna. U mbagħad il-vot tagħkom kemm huwa importanti fit-8 ta' Ġunju. Għaliex? Għaliex il-vot tagħkom wassalna biex żidna biex indaħlu għas-sena d-dieħla u
tal-Unjoni Ewropea li regolajna il-liġi tal-ħaddiema tal-pjattaforma diġitali. Daw li taraw għaddejjin fit-toroq tagħna ma jqasmux ikel biss, ħbib tiegħi, jqasmu mediċini, dokumenti u xirjiet. Daħanna liġi li tirregola it-temping agencies. Il-ħaddiema tal-kontrattur konna koraġġużi għall-ewwel darba bħala pajjiż. Aħna l-barranin ma ngħidux kontrihom ta' kif jagħmlu tan-naħa l-oħra. Aħna l-barranin tajnihom kundizzjonijiet xierqa wkoll. Però għall-ewwel darba fil-pajjiż ħajkonna viżibilità fuq il-ħaddiema barranin biex naraw li jiġu biss f'pajjiżna dawk li hemm bżonn u bil-ħiliet neċessarji. U r-riforma saħħita li semma il-Prim Ministru tant tal-qalbna bħala Partit Soċjalista ta' ħlas indaqs għall-istess xogħol. Dak huwa il-Partit Laburista fil-Gvern u allura ħbib tiegħi u nagħlaqgħu fit-8 ta' Ġunju għandna għażla importanti. Bil-vot tagħkom ara kemm tajtuna responsabilità biex inbidlu affarijiet fil-pajjiż. Għandna għażla jekk tal-establishment joħdunix lura għall-2013 jew inkella nagħtu mandat b'saħħtu ieħor lill-Prim Ministru l-mexxej tagħna Robert Abela illi sfida wara sfida wara sfida dawwarhom f'opportunitajiet biex nagħtu is-saħħa lil Maltin. Grazie BPA, grazie. Prim Ministru għandi hemmhekk għadu kemm semma ħemel ta' miżuri li ddaħlu fis-seħħ minn dan il-Gvern u propju nixtieq inkellmek dwar il-miżuri għaliex fit-tmiem dan il-ġimgħa bdejtu titkellmu dwar il-manifest elettorali tal-Partit Laburista l-Kunsilli Lokali. Qed issemmu 8 prinċipji xtaqt insaqsik dwar 2 minnhom l-ambjent u l-indafa u forsi kif imorru flimkien ukoll. L-ewwel nett lill-Partit Nazzjonalista xi ħadd semgħu jgħid għandu xi proposta għal xi lokalità waħda mqarf dan il-pajjiż xejn. Baħħ assolut. Aħna għandna manifest elettorali għal kull waħda mit-68 lokalità li għandna f'dan il-pajjiż. Qegħdin il-Gargur ħansemmi waħda minnhom. Sports Park fl-erja magħrufa ta' Xwiki. Dik hija waħda mill-proposti ewlenin li għandu l-Partit Laburista għal Gargur. Mela nitkellmu niġu hawnhekk u nitkellmu b'mod konkret. Però qabel ma niġi għad-domanda tiegħek xtaqt nitħadded ftit dwar il-kandidatura wkoll tal-Partit Laburista. 381 kandidat. 98 mara, 94 żagħżugħ, 55 awċi. Dik huwa l-kwalità mhux biss il-kwantità, l-kwalità imma l-entużjażmu b'saħħtu, l-sens ta' attiviżmu. Dak il ħadd ieħor qalilna m'għadux jeżisti fis-soċjetà Maltija u l-kandidatura li għandu l-Partit Laburista l-kalibru tagħha l-entużjażmu li hemm fiha turi kemm verament huwa bil-kontra ta' dak li qal il-Partit Nazzjonalista ta' kemm dal-pajjiż igawdi minn persuni li lesti jagħtu t-talent tagħhom, il-ħin tagħhom, l-entużjażmu tagħhom biex jtejbu l-lokalitajiet tagħhom. U 9 kandidati fuq livell ta' Parlament Ewropew li lesti illi jikkontribwixxu biex jiffurmaw l-Ewropa li verament jixtiequ l-Awċin u l-Maltin. Għaliex l-importanza ta' kandidatura b'saħħitha? Għax ma jkollokx kandidatura b'saħħitha ma tistax timplementa dak it-8 prinċipji ewlenin li joħorġu mill-viżjoni tagħna l-lokalitajiet tagħna, semmejt li l-ambjent u l-indafa pubblika. Iż-żewġ temi li huma kruċjali għal kull lokalità. U ħansemmi ftit minn dak li qegħdin naraw fejn jidħol ambjent relatat ma' realtajiet tal-lokalitajiet. X'iridu? L-importanza ta' aktar u aktar spazji ġodda. Dak li jeżistu l-spazji ġodda, l-spazji miftuħa u ħodor, dak li jeżistu diġà, l-element tal-manutenzjoni tagħhom, li nindukrawhom, mela dak li jeżistu diġà, hemmhekk irridu nenfasizzaw illi nindukrawhom u nżommuhom fi stat ta' embellishment li huwa wieħed b'saħħtu. Imma mbagħad il-ħolqien ta' spazji ħodor u miftuħa ġodda. Wieda li toħroġ mill-manifest elettorali hija illi jkollna dal-ispazji ġodda li jkunu f'distanza ta' mhux iżjed minn 10 minuti mixi minn fejtex. U dik hija xi ħaġa li jiena verament nemmen fiha. Però dak li nemmnu fih wettaqnieh fil-prattika. Jiġifieri l-inizjattiva illi nidejna ftit tal-ġimgħat ilu fej il-gvern ta' eżempju bl-artijiet tiegħu. Ibbadna numru ta' artijiet żviluppabbli fl-iskema tal-iżvilupp. Jiġifieri f'dal artijiet ta' valur għoli ħafna għaliex jinsabu fil-qalba
ta' lokalitajiet f'pajjiżna illi irrendu sew f'dak li huwa valur ta' żvilupp. X'għamilna? Ħadna għażla strateġika, għadna jew noħorġu tender bid-Dipartiment tal-Artijiet u l-Gvern kollu dħul b'saħħtu li mbagħad jista' jinvestih kif irid. Anka fi proġetti soċjali, whatever. Jew inkella għaliex nafu li għandek kwistjoni ta' ċerta densità ta' żvilupp il-privat. U r-residenti qegħdin jibku li nagħtuhom pulmun fil-lokalità. Ejja morru f'dik id-direzzjoni, l-għażla kienet waħda ċara. Mela fejn kellek artijiet tal-Gvern, partikolarment dawk li ma kienx hemm commitment ta' żvilupp fuqhom diġà, edna mela jkun il-Gvern li jagħti eżempju u dak l-artijiet naqilawhom minn żona ta' żvilupp u minn flok nagħtu spazju aħdar u miftuħ li fih il-familji tagħna jistgħu jgawdu flimkien mal-familji tagħhom, flimkien ma' sħabhom, flimkien ma' tfal tagħhom wara ġurnata xogħol fit tmiem il-ġimgħa. Spazju ta' rilassament fejn jistgħu jgawdu u hemmhekk fejn verament nitħattu dwar titjib fil-kwalità tal-ħajja. Ma dan naqqat l-indafa pubblika. Xrajn hemmhekk kelli viżit li ħassejt li kienet importanti ħafna f'dal-aħħar jien fid-dipartiment li hu responsabbli mill-indafa pubblika u hemmhekk rajna investiment li huwa wieħed qawwi. Investiment fl-inġenji l-ewwel nett, fl-inġenji li huma li jintużaw għaż-żamma tal-indafa pubblika hemmhekk morna l-vetturi li huma elettrifikati l-aqwa l-Ewropa. Ma qadniex nikkompromettu mal-makkinarju għaliex aħna nemnu li l-ħaddiema ta' dan id-dipartiment madwar 700 jeħtieġu l-aqwa inġenji biex jistgħu wettqu xogħol. U hemmhekk tara li tajna mhux biss l-aqwa għodda biex innatfu l-lokalitajiet tagħna, imma tajna lil ħaddiema dinjità u gburija. Tgħid li l-gburija x'għandha x'taqsam mal-inġenji. Tħaddet mal-ħaddiema u tkun taf. Il-ħaddiema li tkellmu magħna jitkellmu dwar il-makkinarju li jużaw bħala għodda li bija tajnijom pride fi xol tagħhom, li bijom urejna li aħna verament nemnu fihom għax tajnijom laqwodda li jaħdmu bija. Emma bat morna id-dipartiment u tajna tħabbir oħra li se nkunu għadin intellaw il-kondizzjonijiet tax-xogħol tal-ħaddiema kollha li jaħdmu f'dan id-dipartiment il-fuq. Talbuna dawn iż-żidiet nemnu li huma meritati u kif talbuna mill-ewwel tħadditna magħhom dwar li se nkunu qed nirrevedu l-ftehim kollettiv tagħhom biex ikun hemm żidiet li mbagħad se ma ninfestaw ruħhom fiex. F'aktar entużjażmu tagħhom li fuq il-post tax-xogħol se jibqgħu jagħtu l-aqwa tagħhom u minn hawnhekk verament insellmilhom għax huma ħaddiema li juru kemm verament għandhom iż-żamma tal-indafa pubblika l-qalbhom. X'għamilni żjed tad-dipartiment? Abbinajna iż-żamma tal-indafa pubblika mat-teknoloġija. Tgħid li t-teknoloġija u l-indafa pubblika x'għandhom x'jaqsmu flimkien, da żgur għandhom. L-intelligenza artifiċjali li investejna fiha fi proġett sabiħ illi sar fil-premises ta' dan id-dipartiment f'Ħalluqa li bih it-teknoloġija se tkun qed tikkontribwixxi għaż-żamma tal-indafa pubblika. Kamra attrezzata propju għal dan il-għan titmexxa kollha control room, jiġifieri li fejn investiment b'saħħtu fl-AI li jitmexxa kollu minn nisa li kellhom taħriġ speċjalizzat f'dan is-settur ukoll li fiha tara kemm l-AI inaqdet ma' żamma tal-indafa pubblika u r-riżultat finali se jkun aktar żamma ta' indafa pubblika sa. Hekk meta inti titħadded dwar il-futur ta' dan il-pajjiż, hekk meta jkollok pjan li jitwielet mill-manifest elettorali, pjan li jitwielet u jitkompli jitwettaq minn dal-manifesti elettorali separati l-għandna l-kull lokalità, u mbagħad naturalment l-importanza tal-vot ta' 8 ta' Ġunju illi se jkun qed jibgħat dan il-direzzjoni b'saħħitha dal-mandat b'saħħtu ta' kif aħna rridu din l-enfasi importanti fil-lokalitajiet tagħna ta' ambjent b'saħħtu ta' żamma ta' ndafa pubblika b'saħħitha u għalhekk l-importanza tal-vot ta' kull wieħed u waħda minnkom biex dak li qegħdin nwedu nkunu f'pożizzjoni b'saħħitha illi wettqu. Prim Ministru minn ġimgħa attivitajiet il-Partit Nazzjonalista stenna li jerġa' jiltaqa' l-Parlament biex jorganizza protesta. Ma nafx, donnu qed ifittex il-konfront magħkom tara bħali din? Naħseb mhux magħna, naħseb qed ifittex konfront mal-poplu dak huwa l-ar strateġija li jista' jkollok. Meta għandek poplu illi joss is-sens taqda nazzjonali, tmur titkellem li tittamel gwerra qaddisa mal-poplu, dan huwa lingwaġġ li qas nifhmu u inqas jgħaddi minn moħħi li ngħidu. Jiġifieri, meta dal-poplu tant mexa l-qudiem, qas nitkellem biss f'termini tal-2013 il-qudiem, dak huwa l-ġudizzju li jagħmel il-poplu, ma nemmen ukoll li l-għaqal ta' gvern laburista kien ukoll li bena fuq dak l-għamlu gvernijiet suċċessivi illi poġġa fil-ġemp l-għamat partiġan
U ra dak li huwa verament għal-ġid ta' poplu għaw xi Malti sħiħ. Mela, l-istil ta' politika li ħaddan dan il-poplu nafuh. Però għandek Partit Nazzjonalista li jirreaġixxi għal darba oħra billi jinstiga stil ta' politika ta' konfront. U għalhekk illi rinfaċċati b'dal istil jilli nappella l-aktar kalma. Ara ma jkunx hemm xi ħadd li jaqa' għal xi provokazzjoni. Ara ma jkunx hemm xi ħadd illi dak kollu illi jsawwar lil dan il-poplu, is-sens taqda, is-sens ta' mħabba reċiproka, is-sens ta' kordjalità li għandna flimkien u llum għandna tant familji illi għandhom twemmin politiku differenti, però li kapaċi jpoġġu madwar il-mejda tal-ikel u jiddibattu flimkien mhux dak li rridu npoġġu quddiem għajnejn aħna dak huwa s-sabiħ ta' dan il-pajjiż li nistgħu nitħattu dwar temi differenti. Li jista' jkollna fehmiet politiċi differenti imma li nistgħu npoġġu madwar mejda u nitħattuhom. U ħafna drabi mir-riżultat ta' dak it-temi b'fehmiet differenti joħroġ l-aqwa riżultat. Jien għandi fehma mod, inti għandek fehma mod ieħor, jien nappoġġa partit, inti tappoġġa ieħor, impoġġu bil-qiegħda u kapaċi nasru l-aqwa inizjattiva għal dan il-pajjiż. U għalhekk illejla bid-diskors li infurmat l-għamel il-kap tal-oppożizzjoni b'ċerta attitudni li anke kien hemm fil-Kamra tar-Rappreżentanti, illejla meta nagħta ruling mill-Speaker. Il-kap tal-oppożizzjoni rrid jifhem ukoll kemm għandu kariga ta' responsabbiltà illi bil-messaġġi żbaljati li qiegħed jibgħat qed ukoll irid ukoll iġorr ir-responsabbiltà ta' emilu ukoll dal-messaġġ perikolus illi qiegħed jibgħat dak kien partit, il-partit tagħna li tallem ħafna minn żmien Dr. Alfred Sant, kemm tallem l-importanza li il-ħin kollu jibgħat dak il-messaġġ ta' kalma mill-2008 għal qudiem ta' Joseph dejjem imxejna il-qudiem b'dal messaġġ ta' kalma. U hekk se nibqgħu nagħmlu llum. U hekk se nibqgħu nagħmlu llum. Però nistiedel lill-kap tal-Oppożizzjoni, illi jibdel it-ton tiegħu, illi jibdel. Il-poplu qed juri b'mod ċar xi jrid. U għalhekk ukoll li fit-8 ta' Ġunju l-importanza tal-vot ta' kull wieħed u waħda minnkom. Illi l-poplu fl-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali, fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew jibgħat messaġġ b'saħħtu lil dawk kollha li qed jippruvaw idaħħlu l-mibeda fost dan il-poplu, illi l-poplu dik l-istil ta' politika texieren ta' snin ilu ma jridix iżjed. U riena l-poplu b'dal-aħħar snin li jrid politika ta' għaqda nazzjonali. U dik li għandna r-responsabbilta' fuq naħna lil kulħadd u da messaġġ li nibatu lil kulħadd. Lil kulħadd. Nibqgħu kalmi, inwarbu kull provokazzjoni u nibqgħu nħarsu l-qudiem biex nibqgħu wettqu l-ġid għal dan il-poplu tagħna, l-poplu ġid irid u mal-poplu b'ġid iridu nitkellmu għalhekk għal kull min qed jibgħat xi messaġġ ta' provokazzjoni tweġiba tkun waħda ta' kalma assoluta, però li fit-8 ta' Ġunju noħorġu biħġarna, nivvotaw u nibatu messaġġ ċar li dan il-pajjiż jeħtieġ politika ta' konverġenza, politika ta' għaqda nazzjonali, politika illi l-uniku ċentru tagħha jkun wieħed ta' għaqda nazzjonali u ta' kif se noħolqu aktar ġid għal dan il-pajjiż. Għanaddu issa għall-intervent ieħor din id-darba mingħand id-deputat Romilda Zark. Ħbieb, grazzi tal-mod kif il-qajtuna hawnhekk fil-lokalità tal-Gargur, grazzi mill-qalb. Grazzi tas-sapport li qegħdin tagħtu lill-Prim Ministru f'dan il-mument. Moment li huwa tant u tant importanti. Meta min-naħa tal-oppożizzjoni qegħdin naraw politika li qed tinstiga firda. Politika li qed tinstiga mibeda iżda aħna qegħdin hawn biex nuru li l-politika ma titħaddimx b'dak il-mod. Il-politika titħaddem billi aħna nitkellmu, aħna naħdmu, aħna nkunu dejjem inħarsu l-qudiem, ambjent ta' paċi, ambjent seren, iżda dejjem niddeċidu bil-mod li jeħtieġ li niddeċidu. U hekk ser inkomplu nagħmlu dejjem jekk intom fit-8 ta' Ġunju tagħtu l-vot lill-Partit Laburista. Dejjem jekk intom fit-8 ta' Ġunju tivvotaw lil kandidati kollha fuq il-lista ovvjament ta' kandidati li aħna għandna min-naħa tal-Parlament Ewropew, min-naħa tal-Kunsilli Lokali.
U nivvotawlhom kollha għax aħna irridu nuru li aħna irridu nkomplu f'din it-triq li aħna qbadna. Triq li llum rajna kif aħna irnexxielna dejjem nimxu l-qoddim. Il-Prim Ministru semma li aħna ser inkomplu nassistu biex ikollna aktar possibilità li aktar persuni, aktar koppji jisiru ġenituri prospettivi u jisiru ġenituri kollhom l-opportunità li jħadnu lil-oliedhom. Sas-sena li għaddiet kellna ċans li mill-2013 il-qoddim rajna kif twildu 600 tarbija. 600 tarbija li nista' nassigurakom jien araw xferħ taw lil dak il-familji. U din hija l-ħidma tagħna, din hija l-politika tagħna. U għalhekk aħna nitkellmu fuq investiment u ma nitkellmux fuq nefqa għax dak huwa s-sabiħ li inti hemmhekk meta tinvesti inti qed tara l-ġid għand il-familji tagħna. U dak huwa l-Partit Laburista. U dak huwa dak li qed jagħmel dan il-gvern. Ħidma kontinwa biex aħna nkomplu naħdmu u għalhekk nilleġislaw, għalhekk niddeċidu għal ġid tal-familji tagħna. U bekk jekk intom tatuna il-vot tagħkom fit-8 ta' Ġunju, aħna nkomplu nagħtu is-saħħa lill-uliedna. Inkomplu nagħtu is-saħħa fis-settur tal-edukazzjoni għax jeħtieġ li nkomplu naħdmu aħna f'dan is-settur. Għalfejn? Għax aħna qegħdin niġbdu niċeċ ġodda ta' xogħlijiet. U dawn in-niċeċ jeħtieġ li aħna nippreparaw iż-żażagħ tagħna adapitada jkunu l-adulti biex jidħlu f'dawn il-postijiet tax-xogħol li ser joffru xogħlijiet ta' kwalità. U dik hija s-saħħa li aħna rridu nagħtu, s-saħħa lill-familji. Grazzi wkoll għall-IVF nejnu permezz ta' Children's Allowance, saħħa wkoll l-anzjani tagħna, lill-pensjonanti tagħna, sena wara l-oħra inkomplu nassistu lill-pensjonanti tagħna. Għalhekk aħna nitkellmu fuq saħħa. Saħħa lil Maltin, saħħa lil Lawċin biex inkomplu nkabru il-ġid li rnexxilna nibnu mill-2013 il-qudiem. U għadna ma lestejniex, fadlinna aktar ġid li aħna rridu nkomplu nwaslu il-dan il-pajis bih. Iżda dan biss nistgħu nagħmluh bil-vot tagħkom. U wkoll grazzi għall-vot tagħkom ser nagħtu support lill-Prim Ministru uniku, wieħed għandna, wieħed, il-Prim Ministru tagħna Robert Abela li ser iwassalna għat-8 ta' Ġunju is-saħħa lill-Arawrin, is-saħħa lill-Lawċin, is-saħħa lill-Maltin. Grazzi. Interventi ieħor din id-darba issa mingħand il-kandidat għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Daniel Attart. Grazzi, Gargur. Xi privileġġ għandi li lejla qed nitkellem fil-Gargur. Mhux meqjusa bħala fortizza laburista, imma tfakkarni fl-eruq tal-Partit Laburista għaliex il-Gargur. Fil-Gargur żgur li aħna l-underdog, u l-Partit Laburista dejjem kien l-underdog. Fil-Gargur dejjem iġġielidna kontra l-kurrent. U l-Partit Laburista dejjem iġġielet kontra l-kurrent. U l-istess dil-elezzjoni xejn differenti kemm baqa' għandna issa. Inqas minn 4 ġimgħat. U mill-ġdid il-Partit Laburista kien għadu u jibqa' l-underdog f'dan il-pajjiż. Underdog għaliex qatt ma sibna l-ebda istituzzjoni tina palata, qatt ma sibna ebda mezzi tax-xandir, ituna palata, qatt ma sibna ebda qorti it-tina palata lejlit l-elezzjoni hawnhekk ningħaqad miegħek Prim Ministru. Il-ġustizzja m'għandha qatt tiġi abbużata għal skopijiet partiġani. Però nerġa' ningħaqad miegħek Prim Ministru. Id-difiża ssir bis-saħħa kollha fil-qorti u r-risposta nagħtuha bil-qawwa kollha fl-elezzjoni. Kalmi iva, imma passivi le. Kalmi iva, imma passivi le l-importanti li nibqgħu ffukati. Ma ninsew qatt minn fejn tlaqna l-valuri li l-hawn twaqqaf fil-Partit Laburista, l-istess valuri li għalihom qiegħed hawn illum. L-ugwaljanza l kulħadd u f'kull aspett, li ma nibqgħux nitkellmu fuq drittijiet tal-bniedem, nitkellmu fuq drittijiet umani għal kulħadd l-istess, mhux drittijiet tan-nisa jew drittijiet ta' persuni LGBTIQ,
ma' drittijiet umani li nitkellmu fuq il-mobilità soċjali, il-ħaq soċjali li int tista' timxi l-qudiem biex ibejn il-ħaddiem ikun jista' jmur jistudja jistinka kif għamilt jien, biex il-ħaddiem ma jibqax ħaddiem ma jsir sit ta' negozju u jsiru kollu mbagħad jibda jimpjega lil ħaddiema miegħu fuq kollox l-imħabba lejn pajjiżna. Aħna nħobbu lil pajjiżna. X'ma nkunx gburi jien li jien laburist, x'ma nkunx gburi bil-mexxejja kollha tal-Partit Laburista li kienu min kienu fejn kienu dejjem ġabu lil Malta l-ewwel u qabel kollox. X'differenza minn ħaddieħor illi jikkalpestana f'kull okkażjoni li jkollu jikkalpesta lil Malta x'illum gvern Laburista. Ivvotaw 14-il darba fl-aħħar 5 snin kontra Malta fil-Parlament Ewropew. Tixbdulhom l-attenzjoni x'għamlu fil-konfront ta' Tony Abela jew x'għamlu fil-konfront ta' Leo Brincat. Tax qalli Peter Raġus il-ġimgħa l-oħra qalli aħna ma nistgħux nappoġġjaw il-ħmieġ. Semmaj qalli kellhom raġun illi jaħdmu kontra Malta. U allura meta nisma' dan kollu kif nista' nibqa' passiv, kif nistgħu nibqgħu passivi. U allura llejla mhux se ngħidilkom uħorġu votaw lili, ħbib tiegħi. Mhux se ngħidilkom uħorġu votaw lili, votaw lil sħabi il-kandidati kollha tal-Partit Laburista. Mhux aħna perfetti, qatt ma konna perfetti u qatt ma ħankunu perfetti, però aħna dejjem ġibna l-interess nazzjonali l-ewwel qabel kollox. U jekk il-lejla ħarġu jipprotestaw, ħalluhom jipprotestaw, ma ġara xejn, aħna nibqgħu kalmi u nkomplu nikvernaw. Jekk iridu jivvendikaw, aħna nibqgħu kalmi u nkomplu nissodaw. Jekk iridu jipprovokaw, aħna nibqgħu kalmi u fit-8 ta' Ġunju noħorġu nivvotaw għal min iġib laqda u mhux il-firda, nivvotaw għal min iġib l-imħabba, mhux il-mibeda, nivvotaw għal min jibni u mhux ikisser, nivvotaw għal min iġib lil Malta l-ewwel u mhux il-poter l-ewwel, nivvotaw biex nagħtu s-saħħa lil Robert Abela u biex nagħtu s-saħħa lil Maltin. Grazzi ħafna. Prim Ministru, min jafni ħajd bissem din id-domanda x'jaf li dejjem nippjana xi btala barra l-pajjiż, imma l-bieraħ kont qed niskrolja fuq il-medja soċjali u bdejt nara li hemm xi aġenziji tal-ivvjaġġar li qed iżidu trips tant kemm hemm domanda qawwija għal long weekend ta' 6 ta' Ġunju. Da ma jinkwetakx? Il-fatt li tista' taffordja safra jew safriet huwa miżura ta' titjib fil-kwalità tal-ħajja tan-nies. Unħu gost, nar aktar aġenziji jirreklamaw, aktar nies illi jsifru, għax fl-axħar mill-axħar għalhekk qegħdin hemm aħna biex niffaċilitaw it-titjib tal-kwalità tal-ħajja tan-nies. Imma daqstant ieħor hija importanti id-deċiżjoni ta' 8 ta' Ġunju. U għalhekk dawk kollha li fit-8 ta' Ġunju se jkunu msifrin, l-għażla hija waħda ċara li fl-ewwel ta' Ġunju tmur u tivvota minn tal-ewwel. U x'għamilna biex niffaċilitaw il-proċess? X'għamilna biex niffaċilitaw il-proċess? Did-darba l-early voting se jkun ħafna iktar faċli minn dak li kien fil-passat. Fil-passat rid tmur tagħmel dikjarazzjoni ġuramentata, taħlifa ġifieri bil-ġurament, dik tneħħiet illum il-ġurnata. Jifieri tista' anke tidħol online, tgħid li ħadd tkun imsiefer fit-8 ta' Ġunju, tirreġistra online u tkun tista' bekk tivvota fl-ewwel ta' Ġunju. Imma għaliex din l-importanza tal-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju, kemm fuq livell lokali u fuq livell Ewropew ukoll. Id-deċiżjonijiet li se jittieħdu fuq livell Ewropew jimpattaw il-ħajja tagħna ta' kuljum. U ħanati eżempju wieħed fil-konkret. L-istabbilta li tajna fil-prezzijiet tal-enerġija. Tgħidli dik kif timpatta id-deċiżjoni tal-gvern li fl-ikbar kriżijiet tal-enerġija madwar id-dinja iżomm il-prezzijiet tal-enerġija stabbli, jiġifieri ma jiżdidux, kif timpatta l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew? Da żgur li timpatta għaliex waħda mill-battalji li għandna bħalissa u li fi żgur se tintensifika ruħha iktar ma jgħaddi żmien hija dik illi għandna kurrenti mill-Ewropa biex is-sosten qawwi li qed nagħtu lill-poplu tagħna fil-qasam tal-enerġija u tal-fuels inneħħuh. U l-pożizzjoni tagħna bħala gvernu tal-Partit Laburisti hija waħda ċara, dak is-sosten irridu nżommuh u se nżommuh. Għaliex?
Għaliex nemnu li s-sosten illi tajna mill-pandemija, u mbagħad meta ġiet gwerra u t-tieni gwerra, dak is-sosten fil-qasam tal-enerġija kien kruċjali biex stajna nżommu l-ekonomija tagħna d-dejja b'saħħitha tal-qudiem. Kien kruċjali waqt il-pandemija biex salvajna tantu tant impjiegi flimkien mal-miżura tal-weight supplement. Imma mbagħad meta ġew tant pressjonijiet minħabba problemi loġistiċi, minħabba diversi żidiet fil-prezz internazzjonali. Meta l-Partit Nazzjonalista u meta Bernard Grech qalilna l-assu internazzjonali tal-enerġija jitla' hawnhekk irid jitla' wkoll. Kieku aħna ħadna l-parir tal-kap tal-oppożizzjoni, kieku llum m'għandniex l-ikbar rata ta' tkabbir ekonomiku li għandna fl-Ewropa, kieku deċiżjonijiet li ħadu tant negozji tagħna li baqgħu jikbru u jinvestu iktar fl-impjiegi u fit-tisħiħ tal-impjiegi u fit-tisħiħ tas-salarji u fit-tisħiħ tal-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-ħaddiema tagħna. Dak ma kienx jimmaterjalizza kieku, Alla ħares ħadna l-parir tal-kap tal-oppożizzjoni u għaliex il-kap tal-oppożizzjoni tkellem hekk dakinhar. Jena, ma rridx nemmen li l-nifsi nisma l-kap tal-oppożizzjoni mill-oppożizzjoni jgħid illi l-prezz tas-suq internazzjonali tela fil-qasam tal-enerġija. Jola dak ukoll. Għaliex għalhekk? Għax ma jemnux fis-sosten lill-poplu, għaliex il-politika tagħhom mhijiex waħda ta' sosten lill-poplu u rewelna fl-2008 f'kriżi ferm iċkien minn dik li kien waqt il-pandemija u fl-2022 meta bdiet il-gwerra u fis-7 Ottubru li għadda. Fi kriżi ferm iċkien ħallew il-poplu għarrieħu minn felaħ u minn ma felaħ xotor. Dik il-politika li jemnu fiha komdi huma, komdu kulħadd. Dik il-politika tal-establishment illi komdu hu u jiġi u jaqa' u jqum mill-bżonnijiet ta' kulħadd. Aħna le, aħna wara l-poplu, aħna wara n-negozji. U l-politika ta' sosten li adottajna fl-iktar momenti diffiċli, dik il-politika ta' stabilta wkoll fil-prezzijiet tal-ikel, dik irridu nżommuha. Però kif tagħmilha dik? Ma tagħmilx billi fil-Parlament Ewropew ikollok rappreżentanti illi jinteressom biss mill-avvanz tal-karriera personali tagħhom. X'interessom daw? Da jinteressom li javvanzaw huma, li jaħtfu l-aqwa karigi fl-istituzzjonijiet Ewropej. U biex taħtaf l-aqwa karigi, titbaxxi rasek għal dak li jgħidlek Brussell. Hekk taħdem is-sistema? Aħna rridu membri parlamentari Ewropej li għalihom Malta l-ewwel u qabel kollox. U l-interessi tal-Maltin l-ewwel u qabel kollox, mhux l-interess tal-avvanz tal-karriera personali. Mela hemmhekk ukoll l-għażla hija waħda ċara. Dil-miżura tal-istabbiltà fil-prezzijiet tal-enerġija forsi wieħed ma japprezzaħiex biżżejjed għax indrat, imma tibqa' dik il-miżura li qed ninvestu mijiet ta' miljuni fiha li qed jigwadaw minnhom il-poplu u n-negozji tagħna. Importanti li nżommuha fis-seħħ mela id-deċiżjoni ta' 8 ta' Ġunju se tkun favur Ewroparlamentari dawn id-9 kandidati tal-Partit Laburista illi lesti li meta l-Ministri tagħna jmorru fil-Kunsill tal-Ministri u jiddefendu bis-saħħa dil-għażla strateġika, ikunu qegħdin hemmhekk u fil-Parlament Ewropew jappoġġjaw bis-saħħa li iva aħna rridu nibqgħu dak l-uniku pajjiż li tajna stabbiltà fis-settur tal-enerġija u li beħsiebna nibqgħu nagħtu l-istabbiltà fis-settur tal-enerġija. U għalhekk l-għażla wkoll hija waħda ċara bekk illi tagħti s-saħħa lil ħaddiem inti, tagħti s-saħħa lil ħaddiem billi tagħtih stabbiltà fil-prezzijiet tal-enerġija, tagħti s-saħħa lil ħaddiem u lin-negozji meta timbotta l-qudiem konċetti tal-equal pay for equal work. Ara qatt xi ħadd sema l-establishment jitkellem dwar l-equal pay for equal work. Le, għax komdi huma, komdi kulħadd. U la dik il-miżura mhux se teffettwa lill-establishment ma jitkellmux fuq għalhekk li aħna rridu nibqgħu nagħtu is-saħħa lil ħaddiem miżuri bħal dak illi tħadditna dwar llum, miżuri bħal dawk tal-emendi u r-riformi u t-titjib fis-servizz tal-IVF, għalhekk l-għażla ta' 8 ta' Ġunju hija waħda ċara, is-saħħa lil Gargurin, is-saħħa lil Lawċin u s-saħħa lil Maltin kollha. Dak l-intervent wasalna fit-tmiem ta' din l-attività politika. Inħeġġixkom biex tinaqdu magħna għal Masreli ta' nhar il-Ħadd li ġej fiż-Żurrieq. Grazzi lilkom u l-lejla tajba.